Wara li kellna miliet u bidu ta' sena ġdida b'temp mill-isbaħ, kollox qed jindika li għal tmiem din il-ġimgħa se jkollna riħ qawwi, temperaturi baxxi, kif ukoll mal-temp qalili se jolqot il-Gżejjer Maltin. Riżultat tal-kesħa li qed taħkem diġà fuq l-Italja u li riesqa lejn pajjiżna. L-Uffiċċju Meteoroloġiku qed ibassar li se jkollna mal-temp kif ukoll riħ qawwi li se jilħaq massimu ta' forza 6. Iżda f'ċertu nħawi ir-riħ jista' anke jilħaq il-qawwa ta' rifnu. Barra minn hekk jekk wieħed għandu l-ħsieb li joħroġ għandu jilbes sew għaliex it-temperatura se tibqa' baxxa minn tal-inqas sal-ġimgħa li ġejja, hekk kif it-temperatura se timmarka massimu ta' 15 grad Celsius. Biex imbagħad għal matul il-lejl, it-temperatura se tinżel 7 gradi. Dan il-maltemp huwa kaġun ta' ċiklun Thor li preżentament jinsab fuq l-Italja imma mistenni li jtaffi sakemm jilħaq il-Gżejjer Maltin għalkemm xorta waħda se nħossu l-effetti tiegħu. Il-maltemp fix-xahar ta' Jannar huwa komuni ħafna hekk kif kull sena ikonna maltempati u diversi ħalbit tax-xita. L-aħħar li kellna temp sabiħ u sħun għal Jannar kien propju fl-1983. Fl-aħħar 70 sena, 4 darbit biss ma kenniex maltempati fix-xahar ta' Jannar fl-1969, fl-1974, fl-2004 u fl-2020. Dan il-maltemp huwa kuntrast totali għat-temp li kellna f'Diċembru, hekk kif esperjenzajna temperaturi għoljin biġranet xemxin fejn kien ilu ma jkollna temperaturi daqshekk għoljin għall-aħħar 100 sena.